F'nofs Ġunju fil-Parlament ħareġ tarif li tefa' dawlu fuq l-istudenti tas-sekondarja li mhux talli m'għaddewx miex eżamijiet tal lanqas biss għadu għal eżami wieħed tal-O level. Ir-riżulta li matul din is-sena skolastika kien hemm 468 student li lanqas għamlu eżami wieħed tal-O level. Mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Gino Kawki turi kemm hija mifruxa u persistenti din il-problema fost l-istudenti Maltin u Għawċin. Fis-sena skolastika 2007-2008 kienu 635 l-istudenti fl-iskel tal-Gvern, tal-Knisja u dawk indipendenti li ma għamlux lanqas O level wieħed. Sena wara sitwazzjoni simili, 619 illi ma għadux għall-O levels. Fl-2009 u 2010 kien hemm total ta' 552 żagħżugħ u żagħżugħa li ma għadux għal dawn l-eżamijiet. Sena ilu fl-2010-2011 l-istudenti li ma għamlux l-O levels kienu jammontaw għal 556 biex bekk b'kollox it-total ta' studenti Maltin u Għawċin li mill-2008 law lanqas biss poġġew għal eżamijiet tal-O level kien jaqbes l-2800 student. Ftit tal-ġimgħat ilu l-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar inizjattiva li permezz tagħha gvern ġdid jassigura li ż-żgħażagħ kollha ta' 16-il sena jkunu jew qegħdin jistudjaw jew ikollhom xogħol jew ikunu qegħdin jingħataw it-taħriġ meħtieġ.